Malta kien fl-aħħar 3 xhur tas-sena li għaddiet kif ukoll fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena l-ekonomija tagħha x'kienet b'0.3% u b'1% rispettivament. Il-Professur Joe Falzon, dekan tal-Fakultà tal-Ekonomija fl-Università ta' Malta jgħid li dan ifisser li bekk l-ekonomija Maltija daħlet f'riċessjoni. F'intervista ma' One News il-Professur Falzon analizza l-fatturi li waslu għal din is-sitwazzjoni. L-iżgħar fattur importanti kien li l-konsum tad-djar, il-household consumption, naqas 4.5%. Ġifieri il-konsum tal-ewwel kwart dis-sena compared mal-konsum tal-ewwel kwart tas-sena l-oħra tad-djar tal-households niżel 4.5%. Dan huwa l-aktar li ġibet il-GDP l-isfel. Jgħid li din is-sitwazzjoni rriżultat minn piżijiet akbar fuq il-familji fejn iż-żieda fil-pagi ma kienx qed tirrifletti ż-żieda fil-għoli tal-ħajja. Naħseb l-aktar li jħossu n-nies hija d-djar il-familji li l-pagi tagħhom qegħdin jolew inqas milli tola l-inflazzjoni. Jiġifieri il-cost of living dejjem jola aktar mill-pagi. U il-familji jħossu ħafna din. U naħseb dina forsi waħda mir-raġunijiet għal xiex il-konsum tad-djar naqas daqshekk kompert mas-sena l-oħra. Hemm bżonn ukoll inċentivi li jħarru investiment akbar f'pajjiż. Insibu inċentivi biex il-businesses u speċjalment il-kumpaniji li jesportaw jinvestu aktar, ħalli nżidu il-produttività tal-ħaddiema, sewa ħalli bekk nkun nistgħu nollu l-pagi tal-ħaddiema bla ma nżidu l-kost tal-produzzjoni. Finalment il-Professur Joe Falzon qal li ħtiġa ta' aktar riżorsi biex l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jwettaq xogħlu aħjar.